F'attività marbuta mal-bandiera l-blu fil-bajja pittoreska ta' Hondo ir-Rum minn Fawdex, intelqet fekruna bl-isem ta' Jenna li ġiet salvata meta nqabdet fil-ħbula tas-sajt f'Marsalforn. Permezz tal-għaqda Nature Trust il-fekruna ngħatat il-kura u tfejqet mill-ġrieħi li kellha sabiex issa reġgħet marret lura fl-ambjent naturali tagħha fil-baħar. F'din l-istess attività li għalija kien hemm preżenti diversi studenti, il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri ħabbar li l-bajt tal-fekruna li hemm bħalissa fil-bajja tar-Ramla l-Ħamra fix-xahar Għawdex mistenni jfaqqas lejn l-aħħar ta' Lulju. Inizjattivi bħal dawn huma ta' importanza kbira speċjalment meta tara li l-tfal u l-istudenti tagħna involuti fi proġetti bħal dawn għaliex dawn huma il-preżent u l-futur tagħna huma dawk li jridu jiggwidawna favur il-ħidma ambjentali ta' dan il-pajjiż. Camilleri esprima s-sodisfazzjon li f'Għawdex hemm 3 bajjiet bil-bandiera blu li jfisser li huma notfa. Dawn huma ta' Marsalforn, tar-Ramla u Hondo ir-Rum. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru għall-Ambjent Taron Farrugia li saħaq dwar l-importanza li nipproteġu l-biodiversità u l-ekosistemi tal-gżejjer tagħna u l-importanza li tfal ikollhom ir-rwol attiv fis-salvagwardja tal-ambjent għal huma l-preżent u l-futur ta' pajjiżna. Aħna bħala Ministeru, bħala entitajiet tal-ambjent u oħrajn nistgħu naħdmu ħafna anke fejn jidħol il-policy imma fl-aħħar mill-aħħar irridu lilhom li jissalvagwardjaw u jipproteġu il-biodiversità u l-ambjent u n-natura ta' madwarna. Intant fil-jum tal-ġimgħa wkoll ftit qabel ma ntelqet Jenna fil-baħar, fekrun oħra ġiet salvata wara li kellha sunnara u ħarira maħalqa fl-inħawi tat-Torri ta' San Luċjan f'Marsa Xlok. Ma dal-istazzjon Melissa Grek qalet li tinsab sodisfatta ħafna li flimkien mat-tim tat-Torri ta' San Luċjan, membri tas-salvataġġ tal-baħar u qraba tagħha salvaw dil-fekruna minħal il-mewt. Il-fekruna ttieħdet mill-membri tat-Torri ta' San Luċjan biex tkun ikkurata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.